Fil-qorti ġiet eżebi ta' kaxxa li fija kien hemm sound speaker fejn ġo fih kien hemm moħbil esplosiv li kellu jinġibaw l-Malta li allegatament xtaraw prova jiddaħħal f'Malta ġo mikkallejja ta' 34 sena li joqgħod ħaż-żebbuġ u qed jaffaċċja akkużi li allegatament prova jiddaħħal esplosiv f'Malta. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek xed is-surġent Adrian Grima li preżenta din il-kaxxa bil-Pulizija neħiet l-esplosiv minnha bħala mezz ta' sigurta. Grima xed kif fit 18 ta' wissu li għadda mar l-Amerika xil-Pulizija kella informazzjoni li ġej pakket suspettus mill-Istati Uniti lejn Malta. Il-Pulizija maret f'Arizona l-Amerika fejn hemmhekk kien hemm espert li neħħa l-isplussiv. Il-pakket intbat lejn Malta mingħajr l-isplussiv fih. Xed ukoll l-Ispettur Omar Zammit li qed imexxi l-investigazzjonijiet f'dan il-każ flimkien ma' Supretendent George Cremona. Xed li fis-27 ta' wissu li għadda beda l-proċess sabiex jitqassam il-pakket mill-Express Trailers. Bil-Pulizija kellha suspett li xi ħadd din il-kumpanija beda jgħin lil Joe Mikkalleja biex il-pakket jasal għandu. Fil-fatt il-Pulizija identifikat lil Matthew Borch supervisor mal-kumpanija. Il-pakket wasal Malta fl-aħħar ta' wissu kien indirizzat lejn Roger Tabone. Bil-Pulizija waslet anki b'ħidma ma' identity Malta li dan l-isem huwa falz u kien qed jużah Joe Mikkalleja. L-Ispettur Omar Zammit qal li dakinhar Joe Mikkalleja kien ġie arrestat u ngħata l-Police Bail. Bil-Pulizija komplet bl-investigazzjonijiet tagħha u Kalleja reġa' ġie arrestat f'Marzu li għalda u baqa' jinżamm arrestat. Allegatament Joe Mikkalleja prova jixtri l-velenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv tat-tip C4. Bil-Pulizija għadha trid tistabbilixxi l-persuna li kienet fil-mira tal-akkużat. Apparti dawn l-akkużi Joe Mikkalleja qed jaffaċċja akkużi fuq droga. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.